Matul is-sena li għaddiet, l-istudenti barranin li ġew jistudjaw l-Ingliż f'pajjiżna jgħoddu kważi 28,000 student. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Dan ifisser li meta mqabbel mas-sena ta' qabel, jiġifieri l-2020, kien hemm żieda ta' iżjed minn 11,300 student li ġew jistudjaw l-Ingliż f'pajjiżna. Din tfisser żieda ta' kważi 69% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Skont l-NSO, l-iżjed studenti li ġew jistudjaw f'pajjiżna is-sena li għaddiet kienu minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif l-ikbar ammont ta' studenti li segwew korsijiet tal-Ingliż f'Malta kienu Taljani, wara it-Taljani issegwu il-Franċiżi u l-Pollakki. L-iżjed grupp ta' etajiet ta' studenti li ġew jistudjaw l-Ingliż f'pajjiżna kienu dawk li għandhom bejn 18 u 25 sena u warahom dawk l-istudenti li għandhom inqas minn 15-il sena. Dawn bejniethom jammontaw għal kważi 49%. Is-sena li għaddiet ix-xhur l-aktar beżlin għall-iskejjel tal-Ingliż kienu dawk ta' Ġunju u Lulju. Skont l-istatistika tal-NSO, l-għalliema tal-Ingliż li jgħallmu f'dawn l-iskejjel jammontaw għal 475 waqt li l-maġġoranza tagħhom huma nisa.